u badna sew it-triq li ser toħodna lura lejn in-normalità kif nafuha. Sa Marzu irrid li nkunu rkuprajna sew. Sa Mejju business as usual. Dan kien id-diskors li l-Prim Ministru Robert Abela laq bih is-sena 2020 b'wegħda illi rrepeta l-aktar minn darba li minn hawn u xarejn oħra pajjiżna ser ikun jaqleb għal business as usual. Patana kollu tlieta filgħodu kellna konferma li l-Gżejjer Maltin sfortunatament jinsabu il-bot mill-ħajja li konna ngħixu ta' kuljum qabel Marzu tas-sena li għaddiet. Tanek kif il-Ministru Clyde Caruana flimkien mal-Ministru Miriam Dalli ħabru l-estensjoni tal-wage supplement għal dawk in-negozji l-aktar mill-quta fi kliem sempliċi prova oħra li fadlilna nikkumbattu il-COVID. Fil-waqt li spikka nuqqas tal-Ministru għall-Ekonomija Silvio Xkembri f'konferenza tal-aħbarijiet iż-żewġ ministri spjegaw li dawk l-aktar affettwati bil-miżuri mħabbra matul il-ġimgħa li għaddiet ser ikunu qed jingħataw għajnuna sħiħa sal-aħħar tas-sena fil-waqt illi n-negozji l-oħra ser ikunu qed jibbenefikaw minn miżuri oħra. Konferma oħra illi il-business as usual ta' Robert Abela jinsab il-bot. Mistoqsija minn Net News x'inhuma eżatt il-miżuri illi ħabbar il-Gvern, Miriam Dalli ma kienitx kapaċi tagħti dettalji. Qegħdin naraw kif l-għajnuna tista' tkun gradwali fl-istess ħin li nintroduċu miżuri li lilhom bħala intrapriżi jgħinuhom jirriġeneraw, jista' jkun jiddiversifikaw in-negozju tagħhom u joħolqu aktar impjiegi. X'tip ta' miżuri għax forsi dak li jkun irid xi ħaġa serħan il-moħħ konkret. Fil-fatt aħna qegħdin noffru viżibilità lill-intrapriżi għalhekk li qegħdin nagħmlu taħdidiet mal-stakeholders differenti. Fil-waqt li Miriam Dalli konfermat li l-appoġġ mhux ser ikun qed jingħata lil kulħadd l-istess. L-appoġġ massimu jingħata lil min għala l-akbar daqqa u mbagħad il-kumplament tal-appoġġ jingħata skont l-impatt li l-pandemija kellha fuq l-intrapriżi. Dan kollu jfisser illi minn hawn u 3 xhur oħra hemm ir-riskju li bosta negozji minn setturi varji kemm dawk tal-ħwejjeġ kif ukoll tal-fajjenza u anke dawk fil-qasam tal-ispettaklu fost oħrajn ser ikunu qed jirriskjaw li jinxteħtu fl-imbu itwal. Intant Net News staqsa lill-Ministru tal-Finanzi jekk l-istqarrijiet li jagħmel Robert Abela illi l-COVID jinsab warajna għamilhomx fuq bażi xjentifika huwa ħarab milli jwieġeb b'mod ċaru tont bil-Ministru illi kien Chief of Staff ta' Abela jirrepeti tweġibiet soliti illi issa drajna nisimgħu. Se nkomplu nagħmlu l-mutana sabiex kemm bħala saħħa f'dak li għandu x'jaqsam il-vaċċinazzjoni kif ukoll mill-lat ekonomiku inkomplu bl-implantana ħalli nassiguraw li nqas tbatija l-poplu Malti u M'hemmx garanzija però imma li qed tgħid li jagħmilhom fuq bażi xjentifika. Nerġa' ngħidlek illi se nkomplu bl-implantana sabiex nassiguraw l-aħjar għall-poplu Malti u Clyde Caruana ikkonferma illi tul l-aħħar sena tilfu ħobżhom b'mod dirett kawża tal-pandemija 5,000 ħaddiem għalkemm hemm minnhom li skont il-Gvern reġgħu sabu xogħol.